L-waran off senarit li l-kulħad, grazzi l-medja l-li laqat l-istedina tana sabiex t għal-di l konferenza tal-ahbarijiet li fija sernati ir reazzjoni tal-Partit Nazjonalista għal-rizultati tal-elezzjoniet tal-Konsilli Lokali. Il-messagġ u reazzjoni ewlenija tal-Partit Nazjonalista għal-dawn il-rizultati u għawijhet. Il-Partit Nazjonalista illum u għu back in business il-Partit Nazjonalista b'dan il-rizultat i-għatem. Partit Nazjonalista bdan il rizultat i għatem partit nazjonalista ir reġistra sostanzjali fil-voti u naqqas il-distak tal-Partit Laburista bin-nofs. Dan għal-daqstant uwa rizultat il-li jimla l-Partit Nazjonalista b'kuraċ, b'enerġija, b'motivazzjoni u b'determinazzjoni illi il li triq il-li qbadna inkompluha. Rrit fakkar minn fejn tlaqna, għalix naħseb kull rizultat ma tistax tinterpreta t tiddiskutih u tanalizza jekk ma t-iħdux fil-kuntest propju tijaw, jieġifiri minn fejn inti u fejn ijat il-lum. Partijt nazjonalista telaq għabel rizultati tal-lum minn situazzjoni fejn fdawn il-lokalitajiet fejn kienem l-elezzjonijiet tal-konsilli lokali kellu 40% tal-voti biss. Kontra il-Partit Laburista illi kellu 57%. Jiġifieri distakk enormi. Jiena ngħid l-akbar wieħed li qatt kien hemm ta' 17% bejn iż-żewġ partiti. Irrid ngħid ukoll illi dan id distak kien wieħed illi kien ilu jakkumula għal bosta snin. Għal dawn l-aħħar jiena 12 il sena mill 2003 u tal-għawn elezzjoni wara l-oħra tista' istatajt illi il partit Nazzjonalista kien igħod inaqqas il-voti tiegħu u il l-persentaġġ tiegħu. Mentri din hija l-ewwel darba l-Partit nazjonalista jridu rnexxielu idawwar is-sitwazzjoni u minn sitwazzjoni fejn kien qiegħed inaqqas l-appoġġ illum għandna situazzjoni fejn qiegħed iżid l-appoġġ tiegħu. F'termini ta' percentaċi, il percentaċ issa minn 57 fil għal partit laburista kontra l-40 tal-Partit Nazjonalista u għamistenni jimbidel u jimbidel b'mod vizibli, b'mod illi jider. Għada għedin nistmaw illi il-Partit Nazjonalista bil-rizultat tal-lum kważi il-ħamsa il fil tal-voti fil-waqt illi il partit laburista jinżel taħt l-erba u ħamsin fil-mija. Dan ifisser illi d-distakk ta' 17 fil-mija il partit nazjonalista il-lum ser ikun għataw bin-nofs. -ri kien il bin Bro, kien rizultat illi bladubju is-sorprenda, ħafna nis ma stennewx li l-Partit Nazzjonalista kien ser inaqqas id-distak bin-nofs, però kien rizultat illi u għaffrot ta' hidma kbira illi jamel il-Partit Nazjonalista. Fejn blajta tana illi irridu namlu differenza, fil fatt ir -nexjena. namlu differenza b'dan il-rizultat illi ksibna. Il-Prim-Ministru ġaw Muscat bekk naqqas la poċ illi kellu, naqsu b sostanzjali. U mill-lum bdejna naraw l appoċ tal-Prim-Ministru id lum forsi ħafna kienu dawk illi li jazmu għall-elezzjoni ġenerali il-li ġeja, Muscat huwa invinċibli. Imma millum nafu il-li il-Prim-Ministru ġow Muscat madux invinċibli. Il-Partit Nazjonalista illum lum ir-nexilu xellef sew l illi kellu lum il-Prem-ministru. Għaldaqstan din miex bis rizultat pozittif għal partit Nazjonalista imma għal-messagċu kol għal-Gvern u b-mod partikolari għal-Prem-ministru Muscat. għal partit Nazjonalista memx dubju illi damma il-li wasalna. Aħna baqalna ħafna xnamlu. Baqalna ħafna ħidma xnamlu. U din il-ħidma determinati il-li namlua. Namlua b-mod partikolari mannis, għalix aħna edin imbidlu, u dinija determinazzjoni tijaj b-mod partikolari, illi il-Partit Nazjonalista nerġa namlu partit tannis. Pero, għal-kemba ħafna, il-rizultat tal-lum juri illi edin fitriq it-tajba, edin fit-direzzjoni it-tajba bdejna niġru t-talliqa, kif nħobnajt jien, bdejna niġru il-maratona, u għal-kem għaddit sena bis mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fejn aħna konna reġistrajna rizultat negattiv, f-sena bis irnexilna il-rizultat intajbuħ b-mott sostanzjali. Għal-daqstant, dan u għal-rizultat il-Partit Nazjonalista irnexilu jakwista f-sena Uwa rizultat li għatina t-tama għawija illi ninsabu fi triq il-tajba biex il il-maratona illi għedin namlu, mux biss in l imma nerbħuwa u koll. U rridu nerbħu din il-maratona billi nibqaw nibnu il-politika t-tana kif għed namlu. Politika mibnija fuq l-onesta. Politika onesta politika il-li trit iddaħal stil differenti ta' kif isiru l-affarijiet f'pajizna, ta' kif isir il-politika f'pajizna. Imma li dejjem tibni fuq s sewwa għalix min jibni fuq s-sewa jasal zgur. Nishtiqnala billi min qalbi nirringrazzja lil-dawk kolla li taw l-fiduċa taħħom l, l kandidati tal-Partijt Nazjonalista. Aħna konxi li l-fiduċja ta'kom tiswa ħafna. Aħna determinati illi n-naħdmu, nistinkaw, kem nifilħu, kull jum, sa l-elezzjoni ġenerali illi ġeja, sa din il fiduċja nurukom illi kienet tixir ilna, illi aħna kien jistħo ilna l-fiduċja il illi jintom tajtulna. Din miex fiduċja illi aħna ser nieħdu for granted, għanzi ser inkomplu nistinkaw biex il-fiduċja ta'kom inkomplu insaħħuha fil-Partit Nazzjonalista. Grazzi wkoll minn qalbi lil-kandidati kollha il-li parteċipaw f'din l-elezzjoni tal-partiti kolla, ovvjament jina bħala kap tal-partit nazjonalista nselleb mod partikolari l-kandidati tal-partit nazjonalista kifu koll l-agenti tal-partit nazjonalista l-ħaddima tal-medzi ta' xandir mod partikolari tal media il-li għedin jamlu bieċa enormi f'din is-serata l-lum sabiex in-waslu il-rizultati l-nis il-li d-dar.